Se nitkellmu rigward ukoll gaming disorder flimkien magħna għandna lil Priscilla Muscat li hija psychologist u taħdem fi Responsible Gaming Foundation. Ġifieri kellna wkoll din irrokna anke matul din l-iskeda biex anke noħolqu ukoll għarfien dwar dawn in-nies li jkollhom problema psikoloġika fejn jidħol il-lob. Meta inti u diġadni kemm il-darba din, meta inti taraf tikkontrolla lek innifsek, semmek ma jkollokx problema. Il-problema tinħoloq meta inti ma tarafx tieqaf u tgħid tista' daqshekk pereżempju l-ATMs illum tmur tiġbed il-flus malajr ituk il-flus, allura aktar faċli għalik biex tkompli tilab, allura kemm importanti illi nkunu nafu jekk għandniex problema jew le u naċċettaw għal-ewwel u mbagħad insibu l-għajnuna. Priscilla, insellimlek u nilqak fil-programm. Kif inti l-ewwel nett? Mhux ħażin. Isħana iva naqra. Isa minn dik ix-xita li għamlet. Ekku. Isa aktar ħarġet sħana. Qed ipassru anke dan il-weekend qed ipassru li t-temperatura ħad titla' xi ftit mhux ħażin. Il-bra kont qed nara rapport tat-temp l-Italja millum speċi ta' uragan żgħir il-bera ħenna ħadd Trapani. Nispera li għadu ma s-setiljax. Ma jersax law dak it-tip ta' temp għax kif anke konna din nisemmu qabel bħalissa ħafna festi u dak li jkun ilu sena għaddej jipprepara u x'veru jiddispjaċik tħassar kollox. Lura suġġett tal-lum se nitkellmu rigward gambling disorder. Meta ngħid gambler, għax meta l-kelma gambler nimmaġinaw casinos u karti tal-lob, imma llum il-gambling anke online sar ġifieri tilab anke b'mod virtwali. X'inhuwa gambling disorder? Meta nitkellmu dwar it-terminu gambling disorder, normalment qed nirreferu għal persuna meta ngħidu f'livell ta' disorder għax hemm diversi livelli, qed nitkellmu fuq persuna li sfortunatament għandu diffikultà kbira biex jikkontrolla kemm qiegħed jonfoq u li l-persuna minn x'in iqum filgħodu ħajdu hekk Marisa mill-ewwel jibdew ikollok persuna li kompulsivament qed jaħseb fuq kif ħajjilab. Normalment iktar mal-problema ta' tikber iktar insibu li l-persuna jipprova jilab ammonti kbar u jilab iktar regolari normalment l-idea tkun jisu li ħanġib lura flusi. Għax sfortunatament dak li kun dejjem jittama li ħerġa jġib lura l-flus, però apparti hekk hemm ukoll dak is-sens kbir ta' ċitament, dik ngħidu thrill seeking aħna fej persuna qiegħed meta jilab jassoċja dak il-pjaċir kbir ma rebħa ħanejdu hekk. Allura jkun hemm dak il-ħsieb u dik l-istennija li inti ħatilab u jisek ħatħoss dak il-fer, ħaterġa' tirbaħ. Imma kif tasal biex kollok din it-tip ta' dipendenza fis-sens għaw ħafna nies jaħdmu f'kazinos ma jilabux il-flus, ġifir paga jieħdu għad-dar, ġifir mhux l-ambjent li għamlek dipendenti jew il-ħbieb imma jkun naħseb ġo fik li inti tkun anka tkun ikkondizzjonat li tilab. Jista' jkun il-fatt iwassal li aħna mhux Malta biss imma tkun ġija pereżempju mill-familja li ommok tilab missierek allura inti ħatmur għal dawk l-affarijiet? Fil-fatt, wieħed mill-fatturi apparti li llum qed naraw anke trends ġenetiċi, hemm ċertu studji turuna tendenza ġenetika minn familja għall-oħra speċi wkoll, ġifieri mit-tfal għall-ġenituri. Imma apparti hekk hemm ukoll l-element ta' exposure fejn it-tfal jiġu esposti ukoll li inti tibda tassoċja jekk tara l-missierek jew l-ommok jilabu, issek hux lob ta' kazino, jekk hux lob għandna Malta eżempju għandna dil kultura kbira li jilabu ħafna fuq żwiemel pereżempju, hija waħda mill-problemi li nsibu ħafna wkoll apparti l-online gaming li għadna mhux qed nitlu fih, imma meta inti qed tara qisu il xi ħadd qed jilab u qed tassoċja dik il-lob ma xi ħaġa pjaċevoli, xi ħaġa rikreattiva, awtomatikament inti ma ħadibda taħseb fil-lob bħala xi ħaġa rikreattiva, xi ħaġa li qisha hija parti minn ħajtek. Ġieli kellna klijenti Marisa li anke jgħidulek il-foundation pereżempju jgħidulek meta nsaqshom kemm ilek, jgħidulek aqqas nista' niftakarx minn meta kont tifel jew tifla dejjem niftakarni il-ground eżempju dejjem jiftakruhom jilabu, dejjem jisa kienet parti mill-ħajja tagħhom. Ġifieri dak huwa eżempju wieħed, imbagħad hemm fatturi oħrajn. Illum ir-riċerka turina ħafna anke pereżempju l-personalità tista' tpoġġi f'riskju persuna, għandna persuni li jkollhom personalità aktar risk taking, ġifieri jieħdu riskju aktar impulsivi, ma jaħsbuwiex, ikunu normalment fil-ħajja ta' kuljum aktar narawhom jisu daqsxejn iktar on the low side, ikunu iktar imdejqin. Allura meta jiġu qisu biex jilagħbu dik it-trill kbira li jieħdu hija xi ħaġa li tistimulhom immens. Allura hemm iktar riskju li l-persuna tiżviluppa daw it-tendenzi ħanejdu. Ekku maħniex nitkellmu fuq min for eżempju nar ta' sibtira ftit lottu jew xi lob ta' ftit euros, qed nitkellmu fuq persuni li jilagħbu l-paga.
U għed nikellmu fuq persuni u kol ma jizanna sal-inżit li jilabu d-dar. Id-dar, Kenna min ekku, jilab kull il-ħwienet, letterament kull mandu. Manna min kellu biznis u jgħidunna jinftaqart. Letterament ftaqart, ġifirija xaħġa ħafna kbar minn hekk. Bħala psikologa, però, x'taħseb li jwassal il-persuna li ma jaraf xieqaf? Għax kif qed tgħid inti biex tasal tilab dawk l-ammonti kbar ta' flus titlifhom u terġa' tipprova tieħu dak iċ-ċans. Il-moħħ tal-bniedem kif ma jirrealizzax għalfejn jibqgħu għaddejjin, ġifieri jkollhom bżonn li xi ħadd jiġbdilhom l-attenzjoni u anke jirrikollu għal għajnuna. Ovvjament, din hija xi ħaġa ġifieri hija taħlita ta' fatturi, ġifieri qegħdin ngħidu kemm l-aspett li inti tkun espost, imma mhux biss, kemm il-darba kienna familji jgħidulek aħna qatt ma labna xejn. Ma nistax nifhem kif it-tifel spiċċa f'din ċirkostanza, ġifieri normalment tkun numru ta' fatturi. Waħda minnhom hija kif semmejna li tkun il-personalità fejn persuna jkun iktar friskju dejjem mill-aspett tad-dwejjaq. Allura meta isib vizzju jista' jkun wieħed minnhom huwa l-lopo jistgħu jkunu vizzju oħrajn ta' illi iħoss dak il-pjaċir, il-ħaġa isek iżommok kif jgħidu l-Ingliżi hog, ġifieri iżommok maqbut li inti tibda tipprova dejjem iktar. Ir-riċerka wkoll turina mill-aspett mill-kamp mediku li meta persuna jagħmel rebħa kbira tattiva dak li ngħidulu l-pleasure center jew reward center tal-moħħ. Dan huwa parti fil-moħħ li aħna nistimulaw meta jkollna xi ħaġa sabiħa minn xi ħaġa ta' pjaċir. Allura meta l-persuna jibda jiġi qisu stimulat regolari dil ħaġa tgħin. In the long run tibda hekk sfortunatament iktar ma jgħaddi żmien qed insibu li ħafna drabi tibda tiġi ħaġa wkoll soċjali fejn konna ħafna sfortunatament mill-gamblers, mill-persuni jitlu f'dal-vizzju li jibdew jisselfu minn fuq l-idejn u biex jerġgħu ħallsu lura l dik il-persuna sfortunatament anke bużura rati vera għolin. Qed ikollna persuni pereżempju jgħidulna selfu 1000 euro u jridu jagħtu lura salada 1500 euro. Daw it-tip ta' rati. Jiġifieri mbagħad jgħidulek biex jerġgħu iġibu lura flushom ikollhom dil-konvinzjoni għax hemm aspett kompulsiv fih il-vizzju wkoll illi huma jaħsbu li ħajirbħu allura jerġgħu jisselfu 1000 euro minn xi ħadd ieħor u jmorru jerġgħu jilagħbuha u l-ħsieb ikun jiena ħajrnexxieli nirbaħ. U jisek f'dan il-mod tispiċċa li inti qatt ma tara t-telfa ġejja. U sfortunatament jispiċċaw wkoll jilagħbu anka apparti biex jisostnu l-vizzju anka ħabba l-biża'. Meta jkollok daw il-persuni fil-ħajja tiegħek li tkun itsellift minn għandhom, sfortunatament it-tip ta' teddit li jkun hemm u mhux xi ħaġa sabiħa. U dak li jkun jispiċċa f'ċirku vizzjuż qisu kif ħajrnexxielek toħroġ mill-problema li tkun tħalt fiha. Ħaġa importanti jien l-ewwel ħaġa li nkoraġġixxi l-importanza li titkellem għax meta titkellem il-problema titxkien. Meta aħna ma nitkellmux nibqgħu nippruvaw insolvu dil problema bil-mod tagħna Marisa u tispiċċa problema enormi mbagħad. Mela Priscilla, x'differenza hemm bejn min ikun jilab? Ġifieri kollu l-vizzju tal-luf. U min ikollu wkoll vizzju minn ċertu sustanzi jistgħu jkunu relatati, ġifieri jkollok żewġ vizzi kombinati f'daqqa? Iva, fil-fatt hija mistoqsija ħafna pertinent, insibu ħafna li persuni li jilabu hemm ola aktar ta' riskju li persuna jkollha wkoll vizzi oħrajn. L-iktar tnejn komuni fil-fatt ir-riċerkaturini huma l-alkoħoliżmu l-persuna jixrob waqt li qed jilab u vizzju ieħor assoċjat ħafna huwa sustanzi li huma jistimulawk ukoll li tagħmilha immens perikoluża. Mela nixtieq nisħaq ħafna fuq għad il-ħaġa. Raġuni għaliex għax meta inti tieħu affarijiet bħal coke, pereżempju, sustanzi bħal daw il-cocaine, il-heroin pereżempju li itellaw il-persuna ħafna floli, meta inti tkun daqshekk stimulat, ħanuża il-kelma jew stimulata, tkun diffiċli immens li inti tikkalkula r-riskju tiegħek. Allura, anka bħalissa żmien pereżempju għaddej il-futbol, ġrat dil-ġimma kellna każ simili, fej persuna pereżempju mar jilab kellu dal-effett ta' dis-sustanza u kien konvintissimu li ħajrbħu tim partikolari u lab ibbidja li ħajkun hemm dir-rebħa li kienet xi ħaġa li fil-verità taħseb titfuqha tikkalkula l-odds anke ta' kumpanija oħra ma tantx kienet tagħmel daqstant sens. Imma meta persuna ikun f'dak l-istat daqshekk molli l fuq ħanejdu hekk daqshekk stimulat, hija diffiċli immens li inti tara u tiżen il-konsegwenzi u tħares il-qudiem. Allura inti anke kif tiġi biex tissellef hekk qiegħu każino jidulek inselfuk daqshekk inti awtomatikament hemm iktar tendenza u ċans li inti ħadd taċċetta li tagħmilha perikoluża wkoll. Semmejt punt vera importanti tara daqsxejn
forsi mhux prosta ATM machine next door tal-kazino, fis-sens taqbel ma' ħadin għax jiena li ħatkun vera faċli għalik li toħroġ tiġbed il-flus. Ekku, Ġifieri forsi l-awtoritajiet min-naħa tagħhom għandhom forsi jżommu dil problema illi dak li kun ħatkun iktar faċli għalih mhux permess pereżempju jinnaf tittimxija jew titmur il-bot għalija li qiegħda next door. Tara forsi qed tistimola dak li kun li ħajmur jiġbed immedjatament. Ovvjament ma tgħinx għax inti persuna qiegħed f'ċertu stat aktar ħajjilab. Mid-banda l-oħra nafu wkoll hemm diversi modi kif persuna li jrid vera jilab iġib il-flus f'dak il-ħin, ġifieri hija xi ħaġa vera diffiċli. F'hemmhekk is-sens ta' kontroll huwa l-aktar ħaġa li tista' tgħin persuna, ġifieri il-kontroll u anke llum qed naħdmu jitfit ukoll ma' ħafna entitajiet fejn dak li vera jgħin huwa li f'każ li persuna qed titlef il-kontroll u qed naraw li m'għandux kontroll ħaġa li tgħin immens hija li dak li jkun jipprova jiġbed l-attenzjoni ta' min qiegħed jilab. It would be very, very helpful ovvjament. Eżattament. Il-Fondazzjoni tal-Lob Responsabbli fejn tista' tgħin, ġifieri intom x'inhu x-xogħol tagħkom? Spjegajtilna anke x'inhuma l-effetti ta' min jilab u x'qed insaqsik ukoll tagħmel differenza jekk xi jilab ammonti żgħar regolari u għandu dipendenza, però għalkemm għandu dipendenza hija kkontrollata f'sens li għandek ammont għal dawk li għandhom ammonti kbar u m'għandhomx kontroll ta' kemm jilabu, ġifieri xorta tikkalkulaw li hu dipendenti. Dak is-sens eżempju jiena nimlab 50 euros, però kull ġimgħa nilab għal 50 euros. Ma tiġix ġimgħa li ma nilabix. Ġifieri tagħmel distinzjoni bejn min jilab 50 u min jilab 500, 1000 pereżempju. Il-differenza naħseb jien hija relattiva mal-paga. Fil-fatt aħna ma tgħidx hemm biex ħadd tal-lajnuna jew jiġi xi ħadd, l-ewwel li nsaqsuhom huwa kemm jilagħbu ma wkoll kemm jaqalgħu. Di tagħmel ferm differenza. Jista' jkollok pereżempju ikonna persuni li spiċċaw bi problemi soċjali kbar minħabba li huma pensjonanti ġieli Marisa, pereżempju jkollhom pensjoni ta' xi 800 euro u minna jilabu 300 euro, 400 euro, mbagħad kif ħatgħaddi sal-aħħar tax-xahar. Normalment jisu bħala figura li nużaw il-kalkolu tagħna huwa li persuni li jabu aktar minn 30% tal-paga ikunu f'riskju m'għandhomx id-disorder. Ovvjament il-kundizzjoni tiġi iktar meta l-persuna jilab il-paga kollha jew il-pensjoni kollha li jkollna minn ukoll u li jispiċċaw jipperikolaw lilhom infushom spiċċaw m'għandekx biex tgħix letteralment. Dik hija xi ħaġa hekk, imma persuni huma f'riskju huwa meta jilabu aktar minn 30% ta' dħul tagħhom hekk huma studenti jista' jkun tal-istipendju pereżempju, ġifieri jista' jkun li fejn ħadd ieħor 50 euro fil-ġimgħa mija xejn għal student hija immens, ġifieri hija problema kbira li tħollok online forsi u jilab dak kollu li jkun qed jaqla. Online qiegħda tiżdied. Eżatt, eżatt. U kważi naħseb li m'hemmx mod kif tikkontrolla laqqas l-età għaliex kif ħadd tikkontrolla x'hekk kemm għandek żmien online. Ġifieri naħseb xi ħaġa li forsi tidħol il qudiem li anke turi ċertu mezz ta' identità biex inti anke tkun tista' tilab. U tfal draw anke il-lob għalkemm mhux bi flus, il-lob f'idejhom bil-gadgets minn meta jitwildu, ntwilhom f'idejhom it-tablet jaqdu kwiet. Eżatt, il-kontroll minn età żgħira li xtaqt nisħadha xejn semmejt l-online gaming. Ħaġa sabiħa bħalissa li qed tiġri qed tisir ħafna ħidma minnaħa tal-MGA li għand Malta Gaming Authority aħna naħdmu jitfit magħhom minn hawnhekk insellmilhom. U ħaġa li bħalissa jaħdmu fuq qed tinħoloq sistema ta' esklużjoni, bħalissa diġà għandna sistema ta' esklużjoni fejn persuna jista' jmur ġo ħanut jew ġo kazino u jgħid jiena għandi problema u nixtieq nieqaf nilab. Bħalissa qed issir ħidma kbira mill-MGA biex din is-sistema tiġi estiża wkoll għall-online gaming. U fil-ġimgħat li ġejjin nkun qed naraw realtà fejn persuna li għandu problema ta' disorder, ta' gambling disorder jew addiction jista' jeskludi lilu nnifsu mill-online gaming ukoll. Dawk li huma reġistrati ovvjament mal-MGA. Ġifieri xi ħaġa li ħadd tkun ferm ta' għajnuna għal persuni li għandhom din it-tendenza jew li qegħdin friskju li jiżviluppaw din il-kundizzjoni. Mela ser nagħtukom ukoll in-numru fejn intom tistgħu iċċemplu biex tagħtu l-għajnuna, x'tip ta' għajnuniet insibu anke biex ngħinu lil dawn in-nies u kif nistgħu nirrapportaw anke nibqgħu anonimi nistgħu nimmaġinaw x'hekk anke l-persuni li nistgħu narawhom anke qegħdin jilagħbu ħafna flus u m'hemm ħadd min tihom dik il-gwida biex anke jifqu jilagħbu.
Mela, wieħed 777 u għan numru xek. Ekku, kull min forsi tisegwina għaddej minn dil-problemi u anka jaf il-xaħat. Għaxġili kena minn t-rapport, per eżempju, jaf il-xaħat jew membru fil-familja stess. Inħedġiġom iċempluna fuq il-1777, ikun għedin iwiġbukom persuni professjonali, ħaġa li xtaqt nisħaq kif dejjem nisqu ħna dawn il-programmi u l-anonimità, ġifiri met intom qed tiċċemplu l-identità tagħkom qed tinżamm anonima u fost lajnuniet ovvjament isibu xi ħadd professjonali li ikellimkom jismakom jara daqsxejn x'in il-problema u kemm hija serja u minn hemmhekk inkunu nistgħu nigwidawkom għal assistenzi diversi, jistgħu jkunu servizzi ta' għajnuna bħalma semmejna l-ewwel anke f'affarijiet bħal tal-flus nirriferukom, jistgħu wkoll ikunu assistenza fejn għandu x'jaqsam il-kamp mill-aspett psikosoċjali ħanejdu hekk fejn ngħinu l-persuna illi bil-mod il-mod permezz ta' għajnuniet differenti jibda bil-mod il-mod joħroġ minn dan il-vizzju. Nixtieq nagħmel minn hawnhekk appell rajna diversi persuni illi kienu merqin f'dil problema u llum il-ġurnata huma ferm aħjar. Ġifieri hemm it-tama l-importanti huwa li nifhmu li dan huwa proċess mhix xi ħaġa fejn kif jaħsbu ħafna nies inti ħataqbad Mariża u tgħid millum jiena daqshekk ħajrna xxielek daqshekk easy jekk hija xi ħaġa li qed nagħmluha bħal rekreazzjoni hija possibbli u hija faċli, ma meta persuna m'għandux kontroll hija vera diffiċli persuna jaqaf, ġifieri hija proċess fejn il-persuna li jaħdem fuq innifsu anke jifhem minn fejn bdiet il-problema u għaliex qiegħed fiha ngħidu. Mela, 1777 dak huwa n-numru li għandkom tiftakru anka biex tirrapportaw il-każi ta' min anka forsi tiegħek ta' kull xi ħadd isellef blużura. Illum għandna ħafna mezzi kif nirrapportaw anka nibqgħu anonimi. Ftakru li dawn il-persuni jkunu għaddejjin minn nistgħu ngħidu minn dilemma kbira f'ħajjithom għaliex il-logħob ikun rikibhom għandhom il-problema tal-flus, nies jiġu għalihom għax għandhom id-dejn u jridu jħallsuh għalhekk il-problema hija kbira immens ngħinuhom ftit anke jekk tafu xi każi rrapportawhom 1777. Grazzi ħafna Priscilla, grazzi nawguralkom lilek u l-kollegi kollha is-sajf it-tajjeb issa naturalment nistrieħu xi ftit anke għal dawn il-ftit ġranet tas-sajf. Se ngħaddu għal ftit mumenti ta' riklami u llum ser nagħmlu logħba fil-fatt il-logħba tal-bnadar 4 pajjiżi li qegħdin ukoll jikkompetu fit-tazza tad-dinja nista' biex intikom naqala ħielem min inqala wkoll minnhom, però 4 bnadar ħanamlu kompetizzjoni aktar tard anka biex intom tirpu voucher grazzi għal Dave's Supermarkets. Ibqgħu għana għandna dwar ftit riklami.